Interconnect Malta laqet b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi fejn approvat l-istudju ambjentali ta' Interconnector 2, it-tieni konnessjoni elettrika li se taqsam taħt il-baħar bejn Malta u l-Italja. Din il-konklużjoni tal-istudju tal-impatt ambjentali u l-approvazzjoni tiegħu mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi huma pass ieħor il qudiem fl-ippjanar tat-tieni interkonnessjoni ta' Malta mal-kumplament tal-Ewropa. Dawn jaffermaw li din l-infrastruttura ġdida mhux se jkollha impatti negattivi fuq l-ambjent, fuq l-art u fil-baħar. L-istudju tal-impatt ambjentali li tlesta aktar kmieni din is-sena jinkludi analiżi fil-fond tal-impatti li l-proġett jista' jħalli fuq l-ambjent, inkluż l-ekoloġija, l-arkeoloġija, il-baħar u l-ġeoloġija. Fuq medda ta' 6 xhur aktar minn 10 esperti minn oqsma differenti analizzaw it-tarif li nġabar fil-waqt li nkiseb aktar tarif biex ġiet konkluża l-analiżi ambjentali. Rapport tal-Environmental Impact Assessment rakkomanda wkoll qatt ta' miżuri ta' mitigazzjoni biex jitnaqsu kemm jista' jkun riski ta' xi impatti waqt it-twettieq tal-proġett. Interconnect Malta se tkompli tikkolabora mal-Awtorità tal-Ippjanar u l-awtoritajiet l-oħra f'Malta u l-Italja biex tikkonkludi il-proċess tal-permessi għal dan il-proġett importanti. Itqal kif il-kumpanija lestit rapport simili għal dak li sar f'Malta biex tqis l-impatti tal-proġett fuq l-art u fil-baħar fis-Stqallija. Interconnector 2 se jkun interkonnessjoni ta' 99 km ta' kejbil fih il-baħar u se jopera voltaġġ ta' 220 kV bejn Malta u l-Italja. Se jitqiegħed f'distanza sigura li lin mill-ewwel interconnector bejn iż-żewġ pajjiżi li beda jopera fl-2015. Dan il-proġett se jikkonsolida s-sigurtà tal-provvista billi jirdoppja l-interkonnessjoni li għandha Malta bħalissa man-netwerk Ewropea. Fl-istess waqt se jippermetti iżjed investiment fl-enerġija rinnovabbli billi jagħti l-kapaċità ta' riserva meħtieġa biex jilqa' għall-intermittenza tal-enerġija rinnovabbli.